Żagħżugħ ta' 17-il sena minn Ħalqormi wieġeb mhux ħati għall-akkużi serji li qed jiffaċċja brabta mal-inċidenti li seħħ il-ħadd fis-sigħat bikrin ta' filgħodu fi Bsajla Street, inċident li kkawża l-mewt involontarja ta' kurjer tal-ikel minn Nepal. Apparti qtil involontarju l-istess żagħżugħ li kien qed isuq taħt l-età qed jiġi akkużat li kien taħt l-influwenza tax-xorb. Il-qorti ordnat projbizzjoni fuq l-isem tal-akkużat u tal-familja tiegħu peress li huwa minorenni wara talba konġunta mill-prosekuzzjoni u d-difiża. Missier iż-żagħżugħ li huwa s-sit tal-karozza tat-tip Maserati kien preżenti fl-awla meta tressaq ibnu li qed jinżamm arrestat. Il-vittma Kim Bahadur Pun tilef ħajtu meta l-mutur li kien qiegħed isuq ġie milqut b'saħħa mill-Maserati għal ħabta tal-25 ta' filgħodu. Skont l-akkużi iż-żagħżugħ kien qiegħed isuq b'veloċità eċċessiva, naqas milli jieqaf ma li seħħ l-inċident u naqas milli jinforma lill-awtoritajiet. U kien akkużat ukoll li kien qed isuq mingħajr liċenzja u kopertura ta' assigurazzjoni kif ukoll li kkawża ħsarat lill-Maserati ta' missieru, lill-mutur tal-vittma u lil xejn anqas minn 7 vetturi oħrajn. Iż-żagħżugħ ġie arrestat sigħat wara l-inċident flimkien ma' passiġġier ta' 18-il sena li kien ħarab. It-tieni passiġġiera, tfajla ta' 18-il sena minn Mosta, kienet ġiet arrestata ftit minuti wara l-każ qrib il-post tal-inċident wara li sofrit xi ġrieħi. Intant, il-komunità Nepaliża li tinsab f'pajjiżna ħadet inizjattiva biex jibdew jinġabru fondi ħalli l-katavru ikun jista' jittieħed in-Nepal għad-difna. F'temp ta' 24 siegħa inġabru aktar minn 12,000 euro f'donazzjonijiet, il-maġġoranza tagħhom minn Maltin illi qed jgħinu għal dan l-iskop.